Ferba xhur li ilu mwaqqaf l-arbitraġġ tal-kera fi ħdan l-Awtorità tad-Djar aktar minn nofs il-każijiet inqataw. L-iskop ta' dan l-arbitraġġ huwa biex jara li ma jkunx hemm abbużi mill-kuntratti iffirmati bejn l-inkwilini u s-sidien. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackey spjega kif it-twaqqif tal-bord tal-arbitraġġ kellu l-iskop illi jkun wieħed ta' medjazzjoni u fejn hu possibbli jissolva xi tilwim bejn l-inkwilin u s-sit. Minn Mejju minn meta twaqqaf il-panel ta' arbitraġġ kellna 45 każ li resaq għand l-Awtorità tad-Djar. Kellek il-maġġoranza tagħhom li diġà saret is-seduta u ingħata, jiġifieri nitkellmu fuq 30 każ illi diġà instemaw u inqataw u saret id-deċiżjoni. Mill-bidu tas-sena ġew irreġistrati ma' 22,000 kuntratt btul ta' sena jew aktar. Il-kap eżekuttiv semma kif fost it-tilwim li jara l-arbitraġġ ikun fuq il-manutenzjoni, ħlas ta' tariffi tad-dawl u l-ilma jew bidliet fil-binja li ssir mingħajr l-awtorizzazzjoni tas-sit. Il-panel ta' arbitraġġ huwa kompletament awtonomu mill-awtorità u l-iskop tiegħu huwa li jagħti deċiżjoni spediti, qed nitkellmu fi żmien 5 ijiem u għalhekk jiltaqa' b'mod regolari darba fil-ġimgħa fl-awtorità u l-iktar każijiet komuni li qed niltaqgħu magħhom huma l-sidien jitolbu lill-awtorità jekk għandhomx id-dritt li jżommu id-depożitu wara li l-inkwilini telqu qabel is-6 xhur li huma mistenni minnhom. It-twaqqif ta' dan l-arbitraġġ sar hekk kif mill-bidu ta' din is-sena daħlet fis-seħħ il-liġi tal-kera sabiex jiġu indirizzati l-abbużi fuq is-suq tal-kera residenzjali.